Bil-pjan tal-Partit Laburista l-roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma se tkun qed tintuża teknoloġija ġdida li taħdem bil-gass li ser tfisser kontijiet irħas u ambjent aktar nadif għan-nies li jgħixu fin-naħa t'isfel ta' Malta u fil-madwar tal-Power Station. Joseph Muscat reġa' l-weda tiegħu li jagħlaq il-power stations li jaħdmu bil-fjuwil li jħammeġ u li jniġġes l-arja. Power stations li l-mexxej Laburista iddeskrivihom bħala fabbriki tal-ażma u l-kanċer. Dinaw fin-naħa t'isfel tal-pajjiż. Il-gvern fil-fema tiegħi wera disrispett kbir lejn il-familji tan-naħa t'isfel. Fejn mhux biss uża s-sawt bħala dumping yard tiegħu, imma minn fuq għax issa qegħdin nitkellmu aħna u nuru li hemm bżonn illi l-power stations jinbidlu miż-żejt l-aktar jniġġes fid-dinja għal gass jgħidilna le ta' ma tantx hawn kanser u asma ta' Alla jbierek in-naħa t'isfel tal-pajjiż fejn huma n-numri eżaġerati. Jien nerġa' ngħid bla mistħija ta' xejn għax naf mill-esperjenza tan-nies li ntaqa' magħhom kuljum aħna ħanalqu dawn il-fabbriki tal-kanser u tal-asma. Ħanikkonvertu għal gass li huwa ferm aħjar għall-ambjent, ferm aħjar għas-saħħa. Filwaqt il-Partit Laburista taħares lejn il-gass bħala l-futur għal ġenerazzjoni tal-enerġija f'pajjiżna, il-Gvern mara l-Power Station tal-BWSC li taħdem bl-aktar fuel li jniġġes, il-heavy fuel oil. B'referenza għall-espert li ġab il-Partit Nazzjonalista minn barra, Joseph Muscat qal li dan spiċċa biex ikkonfermalhom li l-aħjar għażla għal pajjiżna hija l-Power Station li taħdem bil-gass. Naħa l-oħra ġabu espert minn barra illi espert minn barra illi meta mistoqsi għalulu l-ġurnalisti imma x'taħseb inti kif għandha tkun is-sistema power station taż-żejt jew power station tal-gass? Għalhom mhux ovvja li power station tal-gass. Joseph Muscat qal li s-sitwazzjoni finanzjarja fl-Ena Malta mhijiex tajba, konsegwenza ta' djun kbar li baqgħu ma tħallsux minn dan il-gvern. Dan il-gvern m'għandux il-kredenzjali jirranġa il-kumpanija għax kienu li ġabar kubteja u minħoloq il-problema ma jistax jisolvija l-problema. Aħna min-naħa tagħna bil-pjan tagħna mhux biss inqajmu fuq saqajja l-ekonomija, imma qegħdin ngħidu li għandna pjan ċar ħafna kif inħallsu lura dawn id-djun għax il-min jiġi warajna rridu ħallulu il-ġid u mhux id-dejn. Il-mexxej Laburista insista li bil-pjan tal-Partit Laburista għal roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma ser jissalvagwardja l-futur tal-Ena Malta u l-futur tal-ħaddiema li jaħdmu ma' din il-korporazzjoni. Hemm bżonn u din irid jirrealizza kulħadd, hemm bżonn nifhmu li d-djun li jabba bihom dan il-gvern lill-Ena Malta jekk ma jsir xi ħaġa biex indawru l-vija mhux sempliċement qegħdin fil-periklu il-ħaddiema li jaħdmu hemm, imma hemm fil-periklu l-ekonomija ta' pajjiżna. Joseph Muscat irrefera l-mod li bih irreaġixxa l-Prim Ministru għal proposti tal-Partit Laburista biex ikollna parlament aktar b'saħħtu fosthom billi l-parlamentari jitħallsu biss tas-seduti li attendu. Ħaddieħor jirraġuna li tista' ma tmurx għax-xogħol u titħallas xorta. Mhux ta' b'xejn taw lilhom infushom 500 euro żieda fil-ġimgħa dawn in-nies. Mhux ta' b'xejn. Joseph Muscat qal li f'din it-tieni ġimgħa ta' kampanja elettorali, għal kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista kompli joħroġ bi proposti konkreti kuljum. Dan il-moviment kuljum joħroġ bi proposta konkreta waħda wara l-oħra. Min-naħa ta' min ilu fil-gvern 25 sena ma smajna assolutament xejn.
U l-poplu bir-raġun jistaqsi. Fejn huma il-ħsibijiet, il-pjani li għandu dan il-gvern tal-lum il-ġurnata jekk irid li jingħata il-fiduċja. Joseph Muscat qal il-moviment li bena l-Partit Laburista madwaru huwa moviment tal-għaqda li qed jiżra iċ-ċertezza. Illi fil-waqt li ħaddieħor jitkellem dwar il-firda aħna qed nitkellmu dwar l-għaqda. Li fil-waqt li ħaddieħor qed jiżra d-dubju aħna qegħdin nuru iċ-ċertezza. Illi dan huwa mument l-istorja ta' pajjiżna fejn verament nistgħu nibdlu l-affarijiet, fejn verament nistgħu niżiraw iż-żerrija l-kbira tal-għaqda, fejn verament nistgħu nwasslu lil dan il-pajjiż biex jingħaqad darba l-dejjem, biex il-koll flimkien bleħen wieħed, il-koll flimkien nazzjonalisti u laburisti, nies tal-ebda politika li ngħidu ħaġa waħda, Malta tagħna il-koll. Grazzi.